Quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek beda jinstema' l-każ ta' Derin De Bono u Jeffrey Ketkuti bil-prosekuzzjoni tagħmel talba biex il-każ jinstema' fil-magħluq li ma talba kienet milquha. Fil-bidu tas-seduta d-difiża mmexxija mill-Avukat Ġanella De Marco talbet lil qorti sabiex ma tismax il-kawża minħabba li ġew informati li l-investigazzjonijiet huma relatati mal-każ taż-żejt fl-Italja li seħħ qabel l-2015 u peress li l-Maġistrat dak iż-żmien kienet Deputat Avukat Ġenerali u Kap tal-Affarijiet Internazzjonali. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u tal-Pulizija qalet l-investigazzjonijiet fl-Italja kienu differenti minn dawn u li l-fajl dwar l-assistenza li ntalbet infetaħ fl-2016, sena wara li l-Maġistrat kienet ħallit l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Il-qorti ċaħdet it-talba u għalfini ta' Sarħan il-Moħ ordnat l-Avukat Ġenerali biex fis-seduta li jmiss tiġi esebita d-dokumentazzjoni li tindika meta ġiet riċevuta kwalunkwe talba bejn l-awtoritajiet Taljani u Maltin. De Bono u Ketkuti qegħdin iwieġbu li mhumiex ħatja tal-akkużi miġjuba kontrihom u li għadhom taħt arrest preventiv. Fuq reati simili jinsabu mixlija wkoll 3 persuni oħra li għadhom arrestati wara li diġà tressqu l-qorti mixlija bħasil ta' flus fuq miljuni ta' euro fost l-oħrajn. Il-kompilazzjoni fil-konfront tal-kopja Gordon u Yvette De Bono ta' 46 u 45 sena rispettivament minn Witilajn mistennija tibda għada l-erba'. Anke f'dan il-każ quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek fejn il-koppja huma diretturi ta' 11 il-kumpanija. Magħhom jinsab mixli wkoll Sean Higgins ta' 36 sena mir-Raħal Ġdid li l-kumpilazzjoni tiegħu diġà bdiet. Huma qegħdin jiġu akkużati b'ħasil ta' flus billi allegatament trasferixxew proprjetà meta kienu jafu jew kellhom suspett li dik il-proprjetà inkisbet minn attività kriminali. Fil-każijiet kollha l-assi tal-akkużati ġew sekwestrati fejn il-koppja Gordon De Bono u Yvette De Bono għandhom numru ta' kumpaniji fis-settur marittimu allegatament involuti f'ħasil ta' flus.